intom m'intix se tlaħħaq miegħu. Dan uniku kemm xejn makak, attent għal xi bamjak anke l-maris. Anke l-maris. Jivintom m'intix se tlaħħaq miegħu. Dan uniku kemm xejn makak, attent anke l-maris. Anke l-maris. Andrew, it-tifla ma raqditx hawn. Megan ma raqditx fil-kamra tagħha. Is-sodda mhux imqalba u t-tifla mhix hemm. Allura fejn qiegħda? Fejn raqdet? Jien naf, kieku naf ma kontx iġi nsaqsi lilek. Fejn sejjer? Ħammur fil-kamra tagħha ħanara. Tara xiex? Xi tittarak mhix hemm? Ma nafx Lorna. Tissuġġerixxi li mmur x'imkien ieħor? Għajdli, għalija mhux problema. Fejn tgħidli mmur? Għadna nqumu qed tiġġieldu. Taqla panik. Jien aqlajtu l-panik? Min beda jajatu jixxenja fil-kurutur? Min ġi jikbi? Illi t-tifla ma raqdix fil-sodda tagħha. Fejn irqat? Bdejt nibża u rqat fis-sodda ma' Tyler. Tibża? Tibża minn xiex? Ma nistax ngħid. Ma tistax tgħid. Mela tgħidx. Andrew! Mela għajdilna, Isa, aħna l-ġenituri tiegħek ma tista' taħbi xejn minna, fimt? Sorry, ma nistax ngħid. Andrew. M'għandix ħin għal daċċuċati issa, nitkellmu lejla meta niġi lura mix-xogħol. Kesaħ. X'inti tagħmel ma? Nista' nkun naf minn xiex kienet qed tibża Megan. Ġiet torqod miegħek qalet għax kienet qed tibża. Tibża minn xiex? M'għandix idea. Aqtal il-kurzita. X'qed issajjar illum? Qed ifuħux. Samt li qalbi bir-rieħa. Kċina żgħira nafda l-appartament imma tagħmel il-mirakli. Sib page fuq il-Facebook mill-kċina ta' Paulina u provajt waħda mir-riċetti. ċempel il-Samuel trid? U inti taħseb illi jiena ma nafx li Samuel qiegħed Malta. Jien għandi l-ħbieb ma kullimkien serġa'. Ejja, ċempillu għajlu jiġi jikol magħna. Veru? Jiena rrid narah daqskemm rrid tara int. Ma kienx passaqli li jiġi lura imma issa laqja taw xorta. Ma tisimgħux waħda minni. Imissu ħalla ftit żmien ieħor biex ġi lura. Imissa la ġi hu. Ħakal mu int, jieħu gost jisma' hekk.
Ma waġbekx? Forsi qiegħed silent hu. Jo forsi mar it-toilet, ġibla ħanerġa' niddaħja. Hello? Inti żgur li d-Dalja tajjeb. Jekk suppost, għaliex? Irċa d-Dalja. Hello? Min hemm? Sergio? Molly? Hello? Jekk tridu tkellmu lil Samuel. Too late. X'ġifieri? X'intajt? Għal xiex too late? X'ġara? Anti x'ġara x'qaltlek? Grazzi. Ma nistax nifhem kif minna kollha int l-uniku wieħed li għandek ħażin. Int ma kellek xejn x'taqsam miegħu dan ir-raġel Morris. Rajtu jaqla tir. I saw him drop dead. I've never witnessed a murder before. Iment ma kontx fin-Navy. Emma jen assistent kok, kont? Kieku tajt kas il-bakaw tiegħi u bqajt sejjellem ma kont tara xejn. Kont sandur l-aħħar. Imma mbaġġaw Starsky and Hutch, and I got curious x'kien rajthom jifqu qudiem il-grata tad-dar tagħna. Tad-dar tiegħi. Sorry? Id-dar tiegħi, mhux tagħna Morris. X'kien rajthom jifqu qudiem il-grata tad-dar tiegħek. Elbitna l-kursità u bżajt. Għax il-mira kienet fuqek. I could see the laser beam on you. Ħadd minnkom ma ta' każ. Jien ma nafx min sparalu Samuel, imma minn kien rrid joqtol lilek mhux lilu, I'm positive about that. Now, do you blame me for feeling sick? Dak minn se jimsħu issa? Ma? F'daqqa waħda l-affarijiet qed jibdew jagħmlu sens. Sens għalik għax li ħawattu l-wires. L-ewwel telefonata li rċieva Samuel kienet minn anzitu Molly. It-target tal-isparatura kien immirat għalija, mhux għal Samuel. Samuel mitbiżbal. Molly qabdet il xi ħadd biex joqtol lili u Samuel inserta kienaw. The wrong place, at the wrong time. Ek, eżatt. Jien mussa nimsaħ remettare? U mhux bekk se tispiċċa tneħħih. Hemm barra hemm xi ħadd li lilek rid joqtlok Becky, and he's still on the loose. So you better beware. Fej sejra ma? Ma? Bekki sa tnekki il-rimettar? Dik telqet. Dak kif fermenta fil-ħamrija. I don't think I can take much more. I'm an old man, you know. Dawn il-kwitx hemm għamil li tajjeb li kieku kalkom tiċċekkjaw l-pressjoni bħalissa issibu il-iskar ħaj. Immint ma konx laqt, x'ġejt lura tagħmel? I forgot my freaking hat. That's why.
Tija tijaj, Sergio. Tija tijaj mit. Int muxaw kont. L-aħbarijiet qalu li l-isparatura ġiet mill-bot. L-isparatura kienet intenzjonata li toqtol lil Becky u mhux lil Samuel. Immint fejn taf. Għax qabbattu jien, għalhekk. Qabbattu jien biex jeħlisna minna. Wara li sibtlek ir-ritratt taż-żajra tagħha. Biex nevita, Sergio, ma tmux tagħmel xi ħmerija u terġa' tispiċċa l-ħabs. Għalluli li qatt ma falla. Malti jgħix sqallija, però ġeju sejjer. Kemm talabni tajtu, tir wieħed biss u kellu jħallija hemm tal-post. Għajd l-ispettur. Għandi teorija. U jien għandi ritratt. Ritratt ta' min? Tijak, spettur. Kemm mitloq mal-art fil-ħaxix. Ħallih wara mispara? Wis probably. Qed tikkonferma li t-teorija tiegħi. Molly ħalset biex li ttajjarni minn nofs darba l-dejjem. Min għaliha? Se jkolli nibqalejx bil-pina ġo qalbi għal-kumplament ta' ħajti. Fej sejjer, Sergio? Se jkollok titlaq. Le, Sergio. Anti, kemm sajdumu biex jiskopru li inti kont il-moħ wara din l-isparatura? Itlaq u bda ħajja ġdida, bħal mamlet Sandra. Ħadd ħsiebna biżejjed, mhux imkien il-bot. M'għandix għalfejn ngħidlek jien għax għandek tagħmel. Int stesset li għandek bib ma' kull imkien. ħaġa waħda biss qabel nitlaq. Waqqaf din il-vendetta. Kull darba li provajna nivvendikaw ruħna, baqa' f'wiċċna u spiċċajna mbagħtu aħna stess. Wedni, Sergio, li din l-istorja tieqaf hawn. Sergio, wedni. Inwedek anti. Sergio. Qed intik il-kelma tiegħi. Ma nixtieqx inħallik, ma m'hemmx triq oħra, Sergio. Mur. Ħabbejtkom daqs li kieku kontu lejdi. Naf, anti. Naf. Yes? Irridu nkellmu lil Moligalia. Boli mhux hawn. Veru mhux hawn. Mhux ġiġetlek li mhux hawn. Mela ma tifhimx mill-Malti. Itemm li se jibqa' jkun il-vuċi tan-nies anke f'dan il-każ. Għadhom kemm semmok fl-aħbarijiet. Se nagħtu issa għal ġobra ta' aħbarijiet mix-xena internazzjonali.
Li l-ommi semmejwa. Le, inqat il-ġo driving ta' darġa San Pawl ta' tarġa. Daqsek qalu. Sa naraw il-gazzetti x'se jgħidu. Ejma kemm inkwetajt. Sorry, ja. Xin rajtek domt, bdejt inċempillek. U xin rajtek ma weġibx, batni inkwieta. U li kieku domt iżjed kont isibni hemm ma wiċċek. Nalla ma ġejx għax ma kienx xi xena sabiħa. Imma kol rajt issa. Ma tistax tajt li all right. Għax mill-li jidher it-tir sparat kien immirat għalija u mhux għal Samuel. X'inhu? Il-bambin ħabba, ngħidu hekk. Jiġifieri hemm xi ħadd li ried. Tibża tgħidha l-kelma hux. U għandha idea minn seta' kien. Qatt le. U dan li prova joqtola għadu qed jiġri ma saqajna. Tal-biża hux. Ili ngħidlek immissa se ninsisti. Lejn id-dar Tom minn nersqu mill-inqas. Allura, issa jinsa tibqaw? Qed kaċini? Qed nistaqsik ħalli nkun naf x'se tagħmel. Ftit tas-sigħat ilu kont qed ngħidlek ċaw. U m'għandix idea kif rġejt spiċċajt fid-dar tiegħi. I know this is a difficult time for you. Għajt li trid, mhux se nħu għalija. Ma tlek xej biex tieħu għalik. Striħ u żwoga. I know this is a moment where you need all the support you can get. So, jekk tridni nibqgħu, nibqa' bil-qalb kollha. Morris, iġġibix li se tagħmilli xi pjaċir għax tibqgħu. Jekk tibqa' l-kamra tiegħek vojta kienet u vojta għada. M'għandix qalbi nħallek waħdek wara dak kollu li ġara. So, I'll stay. I'll whiz. Xejn iżjed. Għamel int. Becky. X'ġara, Morris? Do you mind if we don't walk together? Għalfej? Because whoever tried to kill you might try again. U qed tibża li tkun ħdejja. La, mhux nibżaw. Qed tibża, Morris, mhux le? Muru. Issa niġi. Nighty night. Ekka biex twennisni bqajtaw.
Soluzzjonijiet parquet flooring resistenti u li jiflaħ għall-ilma. Quickstep Parquet minn għand R-Living ħal-Ormi 21499-699. Tal-lira, always worth it. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati b'recliner manwali jew nkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna modelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Nusseptol ġel, għal-uġeħ tal-miskuli, ġogi u aktar. Nusseptol ifisser sarħam il-uġeħ. Sejl b'offerti fantastiċi għand JB Stores. JB Stores. Ejjew biex tifrankaw żgur. JB Stores miftuħin il-ġurnata kollha. Problema ta' pis jew xi ħamżejjed? Soluzzjoni waħda. Lipolex, ipprovdut minn Dermatec. Lipolex huwa trattament innovattiv u approvat biex iqatta' xi ħamżejjed li ma jmurx bid-dieta. Għal aktar informazzjoni ċemplinna fuq 79502000 jew żur il-paġna tagħna fuq Facebook. X'intamel fis-sodda tiegħi? I was trying to protect you. Ilek ħdejja l-lejl kollu? Imma ma ġara xejn hux. Ħaxix. Xej, ma ġara xejn. Ma kontx fis-sakra, naf x'għamilt. Ejkien. Imta ħsilhom saqajk qabel ma torqod. Inta dik qed tibża. Għaliex? Int le? Lesta ma, immorru? Irridu nistennew il-sera tiġi lura. Fejn marret? Marret tisbuħ naqra xara. Illum. After what happened, how could you be in the mood? Ma setax ma tmurx. Se tibda xogħol ġdid u tittider tajjeb. Ħajjitna tibqa' għaddejja, qisu ma ġara xejn għax inkella nieħdu daqqa u ma nqumux minnha. Mela morru mingħajra. U nħalliha tiġi lura hawnhekk u ma ssib il-ħadd id-dar. Ssib il-Uncle Morris. U x'intaw sa tibqa'? No way! Jiena daqshekk waħdi jew ġew. Mulej, ħenna lija int. Aħjar ħenna lija? Ma setax marret wara nofsinhar. Kienet taf li dal-għodu kellna morru natfu d-dar tiegħi? Ma nafx, Jeremy, smajta tkellem il-Mariża u ma tħallx fiha, imma suppost mis-settum dal-baqt tkun hawn. Wherever you're going, I'm coming too. Avolja natfu d-dar ta' Jeremy mhux xi gost. No pleasure in it whatsoever. Issa jien naf x'għandu Hillary. Naf li bħalissa jien mawġa ganġ u ma jiġi ħalli nintlaqda. Ħankellmu. ħakellem il-mama. Ma rridx inkellema. Li jem? Ekk ma rridx inkellema. Ma rridx ikellmek Hillary. Trini naqbad immowwa biex inħolli idea tkun sa taħrab. Mhux ngħidilek iridek miegħi. Hillary ħanaqta. Iva ma aħjar għax qed nitlef il-ħin. Ċaw. Mhux hekk. Li jem bil-mod.
Morris qed taffeċ. Pardon me? Qed tagħmel il-passi, iqa fi passiġġa. And do what? Make yourself useful, please. Ma kienx kappell li ġejt l-ura liħ? Am I bothering you? Jaqaw jgħad fuq zaqqek. Murzommu fuq zaqqi? Se taqbdu l-batti bekki issa ifqu. Le, ma. Dak jgħatem biex jgħati madu għan kisra. Sajna fej kont naf xinu jgħatti. Taridu nbidlu l-ilma tal-barmil, ta'? She told me to make myself useful. Uncle Morris! What? What's the matter? I was only trying to help. Billi ġellidni mal-ġirin, jien ma nafx kontu tamlu l-Ingilterra. Imma unek kif titfalaq il-ma jinżel għan taħdejna. But it's only water. Jekk tajdlak xaħġa nkelli ma jien. I'll use my charm. Kelli ma xejn, għamilli pjaċir. Mela tikdem. Inti ġellidni ma xaħat, imxi fitta xidħol il-ġewwa. Thank you, ma. Ħaġa żgħira sabiħ. Issa mura s-sisti bit-traffiku. Għandi ċtament fuqi. Ma mhux bħali għax ilu ma jkolli eċitament minn du. Ma rridux inkunu nafu, imxi, ċaw. Ela dekaw. It-tabib ma batekx id-dar. Qed nistenna li jiġu għalija. It-tabib il-liċenzja. Naf. X'qed tippruvaw tagħmlu? Lesta ħammorru. Għalfej ċempilt li biex niġi għalik jek sejra mummuk. ċempiltlu biex jiġi għalik? Ma rridx nisma' skużi u ma rridx li noqogħdu niġġieldu għaw fejn jista' jisma'na kulħadd. Iġbor l-affarijiet u imxi ħammorru d-dar. Minix ġejja miegħek. X'inhu? Tgħidlix li sejra ma' dan ta'? Jien dan? Ma, jien irrid li ġejġej jikber ma' ummu u ma' missieru. U jara l-nanna fil-weekend. Lil-ġejġej naraħ meta u x'ħin irid jien, mhux meta tgħidli int. Fil-weekend. Ifqu. Ma, please, ipprova ifhem. M'hemmx tifhem, trid tmur miegħu għamel int. Immissa mhux terġgħu tiġġieldu u terġa' tiġi għandi, għax din darba ma naċċettax. Ma, u ejja, ma. Ċaw, kunjat. Dan il-basket biss għandek. Lesta biex imorru? Mela tlaqna.
Irridu ninsew kollox unpoġġu din l-istorja warajna. Ikun jaqbel għal kulħadd. Dik l-ispettur qed tinkwetani. Becky? U jien naf x'isima. Ġitni wara l-bib l-iskuża tat-tifla taħija u qabdet mija jisa qarnita. Lil Becky nafax tiġi jom ir-raġel tiegħi. Immissa saret taf l-istorja kollha. Aħjar minni għax jinbiċċa naf. Milli jidher uħti kienet taf eżatt x'konnet nagħmlu u qaltilna x'kien l-iskop tiegħek ukoll. Donnu kulħadd jaf x'kien l-iskop barra jemmela. Il-mara Leo. U l-ħabiba. Qed ngħidlek il-mara! Il-mara tiegħi marita. U kelli bżonn il-flus. Li kieku nexxi l-lessi dik il-mina, kont insolvi l-problemi kollha. Becky femet li dak li kont qed tagħmel għamiltu sforz ta' kemm tkun tħobb lill-mara u ddeċidiet li ma tidħolx fiha din l-istorja u tħalli kollox għaddej. U solvejna b'daqshekk. Il-pulizija xorta ħadunna statement u xorta jridu jerġgħu ikellmuna. Il-pulizija m'għandhom provi ta' xejn. Inti qbajt kollox ma nafx. U ħalli l-klim fidejja. Jien naħseb li llum għandha tkun l-aħħar darba li niltaqgħu tlieta li aħna wiċċ imbuċċ. Ħarani tlaqt lem. M'hemmx għaġla? Le, tlaqt. Jekk għandek xi messaġġi mant Marja fuq il-mobile, ħassar kollox. Aħjar jekk. Mario. Naf. Għamilt 1+1 kemm ili hawnhekk. U nbaħli dak ix-xieħ battuli biex jitkixxef. U mhux verament għax kien kapaċi baqqan. Ma kienx fer li żammejtni flama. Għal ġittakom. Xorta mhux fer. Imma naħfirlek. Ma naħfirlekx biss jekk tweġġa lill-oħti. Inweġġa lill-oħtok. Ħsibni m'għandunajx kien għaddej bejnietkom. Kull darba li sfuġġiet il-garax qatt ma ġiet tkellimni lili, kienet tiġi hemm għalik u għalik biss. U xe? Aġġabit li pastizz lili? Il-pastizz dejjem lilek ġabitu? Kif tista' tħobb lil martek tant li kont lest li tistogri ħajtek għalija u fl-istess ħin ta' titama lill-oħti? Storja komplikata. Imma jien fimta tajjeb ħafna. Lill-oħti ritta bħala spare wheel. Le, Glenn. Għatlek, storja komplikata. U biex ngħidlek biċċa mill-istorja, marti taf fuq su. Anzi medli ma trid tarani ma lebda mar oħra ħlifsu. Dat għajfix ma jġobnix. U lill-oħti ma biex nara eżjed miegħek jew ħdejk. Biex aħjar tħalli lila tiddeċidi. Le qed niddeċidi jien. U sentik kelma li ngħid xejn lill-pulizija dwar il-pjan li kellek li tħarrab lil dawk il-ħabsin bil-patt u l-kundizzjoni li tħalli lill-oħti bi kwieta. Inut li jettajt li għax sumu se taqtaqat minn miħaj. Jek tibqatti għal xiex tittama, għajdra li jinti se tiddedika l-komplement ta' ħajtek għal martek. U tara kif taqta. Nafx qed ngħidlek, għax nafx rajt fil-miliet meta ltqajna kollha għand Becky. Jeremy? Mela taf. Oħti għadha żgħira u għad għandha futur qudiema. Ħalli jassib futur li jxirqilha. U jekk ngħidlek li ma rridx nitbiet minna. Ma naħsibx li tridni nixed kontrik. Oh, Glenn. Għandek ġej meħdej Mario? Kif inhu? Jien tajjeb rajtu, qed jistenna lill-mara. Ħammur ngħidlu hello malajr. Mario. Mario. Kif int? Ġibtlek il-gallettini. Dawk il-portieri apposta dom miftuħin.
Mhux aħjarek? Kif int? Tajjeb. U ġieħ, xej? Kultant. Imma n-ners qalt li għad għandhom nejjibatni. Prosit! U nibda ħajja ġdida. Flima sens? Daqsek garax. Daqsek tħaffir. Daqsek aħna. Daqsek aħna? Ħadd ma jaf kemm fadli la ħajja Medlin. Ma nistax noqgħod naħseb se jiġri wara. Meta tiġri tkun ġratu mbagħad naraw. Imma Medlin kuntenta bir-relazzjoni tagħna. Qalet li l-istess u anke qalet lilek. Imma jekk irridu nkunu onesti nafu li relazzjoni soda ma tistax tinbena fuq tlieta min-nies. Irridu jkunu tnejn. U bħalissa dawk it-tnejn huma jiena u Medlin. M'hemmx post għalik fil-ħajja tiegħi. Jiddispjaċini su. Mela nibqa' narak biss Sant Eldridge. Le, lanqasem. Lanqasem? Jekk ma naqtawx il-kuntatt kollu nafu se jiġri. Allura lanqas Sant Eldridge. Mur su. Eħx il-ħajja tiegħek u li nħallini kwiet. Mur hi. Taħlix iżjed żmien fuqi. Inta dek sajra. U sib aħjar minni żgur. Mario. Mur. Young girl, get out of my mind. My love for you is way out of line. Better run, girl. You're much too young, Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati brickliner manwali jew inkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna modelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Tiknis, ma' dawra tajnek, lifting effect, eye cream, għal-dejra, aktar zazua, xembil essa, 21382-400. Sejl b'offerti fantastiċi għal JB Stores. JB Stores. Ejjew biex tifrankaw żgur. JB Stores miftuħin il-ġurnata kollha. Problema ta' pis jew xi ħamżejjed? Soluzzjoni waħda. Lipolex, ipprovdut minn Dermatec. Lipolex huwa trattament innovattiv u approvat biex iqatta' xi ħamżejjed li ma jmurx bid-dieta. Għal aktar informazzjoni ċemplinna fuq 79502000 jew żur il-paġna tagħna fuq Facebook. Tal-lira, always worth it. Issa fiex kien jaġeq u mal-ħalib. Ma nafx, Jeremy. Jarmu net fil-qampina? Il-qampina? Ma tmux tiġi l-mama jew xi ħadd meħuti? X'jiġu jagħmlu? Jien naf. Mama lajr iġibu l-skuża li jridu jaraw il-baby. Inta f'xi ħaġa li ma nafx. Le, ma nista' nobsor x'ikun għaddej minn moħħhom bħalissa għax nafhom tajjeb. I didn't get him anything, you know. Tox tinkwieta, Morris. Nilħu nerġaw immorru mela din se tkun ta' darba. Can't you give me one of yours? Għax qed niddejja niġi magħkom idi fidi. X'inti, Becky? Minuta. Aw, Jeremy, konna ġejjin issa. Aħjar ma tiġu xejn. Ma niġu xejn. Kemm intukom ir-rigali naraw it-tifel u nitilqu mhux se ndumu ta'. Ma Scarlett jiena u m'għandix abtit nies. Mela aħna nies. Mela x'aħna? Aħna familja.
Becky, hu paċenzja, millum il-hemm l-affarijiet se jinbidlu. Maħnis se nibqgħu niġu niklu għandek kuljum u lanqas tistgħu taqbdu tiġu hawn bis-sogru li tqajmu lit-tifel. Ftemna? Ftemna. Qod it-tama li jirranġaw. Ix mhux trajt mejsin? Aħjar xajt il-preżent. Issek tiġi ommok, alla rrida, x'namlu? Mhux ma niftħulix. Tista' timxi. Jekk ma talqux iva. Titnejnek. Le, m'hemmx għalfejn. Nimxu bil-mod. Grazzi ta' kollox. You're welcome. U darbohra qod attenta kif taqsam. Tajtira litra. Bil-ħaq. Din tiegħek. Kull darba ngħid li se ngħaddilek u kull darba nagħlina rasi. Kienet fidejk meta tħadd l-isptar. Forsi xi ħaġa importanti, ma nafx. Il-laħwa, grazzi ħafna. Paċenzja, l-ewwel posta li tara għadda bieli fi. Okay. Missjoni kompluta hemm. Fl-episodju li jmiss. Ara miex x'kienet qiegħda tibsa l-Aziza tifla tagħna. Da minnu? M'intix tarfu. Ħelsu minn Samuel u xorta mhux se joqogħdu kwieti. Hello. Bħalissa ma' ħadd. Mel-int fin int? I'm the butler. X'inhi? It's a letter from Anne. Jekk din hija jitra minn antenna, allura l-oħra x'kienet? Ittra oħra minn ant Anne. Tkompli tifridhom. Jista' jkun li moħħa ma kienx qed jiffunzjona sew fl-aħħar ta' ħajjitha u konsegwenza ta' hekk bdiet tħawwat. Kollox jista' jkunux. Għidli qalbi l-ħabb se tibda tiġi tarani minn għada? Jekk tmiss li żufa waħda minn ġismi, nirrapurta. Nar il-ħadd. It's Morris. It-tieni episodju. Titilfuħx.